Malta. Cini did a retratti, retratti, but when I tried my Joanne, when I down, I'm a retratti of Rhine, I did a great of her in Gostar. Night is mom, Ara, that was Niftakro. Niftakro mom in Kont. A moment if I ain't, I'm half an yes, you did a much before Smith over the bed, mom that was it, I will have to car this more, I can memories are. Eh, li għam li ġoħen u għal ma fej forsi artisti uħra jiddu ħana mes stadali għalli, għanna saħda għalli, biex għodda għodda tal-bel, mustrad. U ġoħen għabdet, id-dettal t-reġa, mux mux għallari, għabbiċa. Iġifiri, u għi suħa ta' fil-sir, bieħ, ma tatti laċ ta' sefu l-bel. Għadli, ċriħi u l-edjie. Mela li mi għargati, per eżempju, li għar ed-otundjaturi ċriħi, u penġi trimminnom l-arloċ tal-muri, tal-palazz, tal-mijaħu l-palazz tal-president, eħe, dak, li għad fil-bit għadet tiġi għazza da djadu. Ma' un ritratto għal affaxxinani ma ta' għazli, għax għamlet, kaxxa li triħamra, minn dak l-ismet, eħe, dik samir. U għazli, din, mux kaxxa tal li tri għalija, għak nasib li xrok l-imbid, għazli din sentinella, guardja għed ħares l-dokra t-triq u għazli warajja mbaċ u xellub minn ġara l-kwadru jem numru ta' għallari katwini mimlien lagu jem jisom soldati għara xoċin għal minn forse ma jafx jom jiftakar xe mekkien il-porti t-isbir kuna najdu l-udi kuna t-fall missit li għalbi għed għamlet daw il-għinet ta' sada stretta għax sada stretta kienet l-lumna jgħidla r-ruħi jena ta' tal-bit il-kodba li għamilt jena ma' ktib xej jena jinkun ma' mit ħadd l-esperienzi ta' dan nies kollha jgħidu għir sebt nies bħal-ġimel Irish kellu 87 meta min, meta kellimtu kien għajdu jsuq ġimi. Però dawk huma interessanti u mkezzabbli ta' sada stretta. Eħe, li ġara wkoll il-belt stingata jiġifieri wara l-50s ħafna nies. Telkom il-belt ma rewdu San Ġwan, forsi jew San Ġawġ San Ġwan il-Mamrun, tibla tal-Bajda. U jien kont nara għal-belt, issa għamna li telfet it-tfal fil-gwerra li bsa l-ispett. Jekk taraw x'għamlet Joanne illum, Joanne tara arusa friska l-belt. Għax araw x'libsa tagħha kollha kulur. Hemm il-minimal li jiġifieri Joanne ma m'hemmx dettall f'daw dawn huma ħsibijiet idejat memorji dinna u hekk kont immura u hekk nagħmlu u hekk fakkarni. Għanda l-idea tal-arkati li huma kien għal-min jgħaddi taħtu t-tibdilu. Għanda l-isu speċi sekk jgħad fembru jgħum li ġużaq l-lum għed jilla. U għi, il-bed kienġi ta' bl-ħjar moġi li firma ta' s-simru jgħinda mort Marrakesh, mort Barcelona, mort Londra. Ek t-tħarri jgħarri s-li għal-bed, għax t-na d-dabri t-tlef kollu, ċitlu l-bed la' da' ma t-tħarri s-ek tara, kemmen per-reżempju s-saljaturi għandaw għed il-saljaturi, il-saljaturi li kħil-bicċa ta' taqta l-gallarija għu ġimġemu, sada s-sentem minnom daw kħiġifri ħafna fil-bidu kħin imodnu nis nomni. Naħseb għas għanna mxem bidlu ta' slogan li kullħat jużaw jġibri tanġi kliċe ta' kondijati għadu kħiġifri ġibri ħraqnija. S-sidi bil by gentleman for gentleman. Ġibri għen bidlu għaddi għajdu S-sidi for dreamers. S-sidi bil by dreamers for dreamers. Jum kella s-sidi bil by romantics for romantics. Wissa nistedin kom iduru daw romantik maġġar. Grazie.